Il-Prim Ministru Robert Abela fid-diskors tiegħu f'Marsa Xlokk spiċċa konferma li l-Gvern tiegħu se jżomm it-taxxa fuq il-kola u fl-ebda ħin ma ddikjara li se jneħħi din it-taxxa biex jgħin lill-ħaddiema u l-familji. Dan ifisser li fil-waqt li l-ħaddiema jieħdu żieda l-loli tal-ħajja b'sena lura dawn il-flus jerġa' joħodlok minnhom għaliex jiġu ntaxxati. Waqt id-diskors politiku tal-ħadd fiċ-Ċentru Laburista ta' Marsa Xlokk, Robert Abela prova jattakka l-proposta tal-Partit Nazzjonalista. Il-mekkaniżmu tal-kola, jiġifieri dak il-mekkaniżmu maqbul numru ta' snin ilu bejn l-imsieħba soċjali biex jikkumpensa kull meta ikollok żieda fl-oli tal-ħajja. U x'jgħidu, x'qegħdin jgħidu? Meta aħna spjegajna illi l-inflazzjoni hija konsegwenza tal-kriżi internazzjonali, tan-naħa l-oħra qalulna qed iġġibu skuża. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech minħa tiegħu kien ippropona biex il-kola ma tiġix intaxxata sabiex bekk kull persuna tieħu żieda b'mod sieq. Dik iż-żieda m'għandix tkun intaxxata biex int jekk għandek tieħu 10 euro toħodhom sħaħ. Jekk għandek tieħu 13 euro toħodhom sħaħ. Jekk għandek tieħu 15 euro toħodhom sħaħ. Mhux jerġa' l-Gvern ibil subaħ fih. Iżda minkejja li għandu qudiemu din il-proposta li taf tkun ta' appoġġ kbir għall-familji, il-Prim Ministru qed jibqa' jwebbes rasu. Dan meta hu stess irrikonoxxa li l-poplu Malti u Awċi għaddej minn sfidi kbar. Ħanejt love you, illum ngħixu f'dinja illi għandha sfidi ġodda u huma sfidi li huma kbar ħafna. Quddiem dawn l-isfidi kien il-Partit Nazzjonalista li ħareġ b'diversi proposti fosthom appoġġ lill-industrija sabiex tittaffa l-inflazzjoni fuq il-prodotti importati. Proposta li kapaċi ssir b'investiment dirett ta' 40 miljun euro kull sena xi ħaġa li l-Gvern qed jibqa' jinjora.